L-iskolamedja ta' ħarkirkop li japparti mill-kulleġġ San Benedittu flimkien ma' tliet iskejjel minn pajjiżi Ewropej ħarġu biktieb ta' gwida għall-għalliema sabiex iwettqu prattiġi ta' multikulturaliżmu. Dan huwa parti minn proġett ta' sentej li sar permezz ta' Erasmus u waqgħat l-iskola Maltija ma' skejjel fil-Litwanja, fl-Slovenja u fit-Turkija. Dwar dan il-proġett Wannews tkellem mal-għallim Andre Paul Huber li ħaħsib dan il-proġett. L-iskola ħasset li kien hemm numru ta' studenti mhux Maltin li kienu qegħdin jattendu l-iskola tagħna. U konna qegħdin nosservaw bħala l-liema u bħala amministrazzjoni li kienu qegħdin jinqataw spiss rashom. Minn din is-sitwazzjoni rajna kif nagħmlu u inkabru permezz tal-għajnuna ta' proġetti Erasmus illi nagħmlu xi ħaġa għal din għal dan il-għan. Huber spjega kif il-proġett kompla matul il-pandemija e kif l-għallima komplow dan il-proġett b'mod virtwali. Il-ħsieb dwar dan il-ktieb huwa li fil-futur jitqassam lil l-għallima madwar pajjiżna.